Id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi qed tuġaw żaqqu għax it-tmexxija ta' Adrian Delija ħadet deċiżjonijiet strateġiċi li tattakka tal-Occupy Justice. Id-deputat nazzjonalista magħruf li huwa bruħu b'ġismu lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil ikkummenta fuq Facebook billi bagħat messaġġ li tmexxija ta' Adrian Delija attakkat lil dawk li dejjem kienu eżies għall-Partit Nazzjonalista fosthom it-Times of Malta u l-Occupy Justice. Dan bitweġiba għal kumment li kiteb Julian Saliba li kritika bl-aħrax l-atteġġament ta' Azzoppardi u sħabu li kull darba qed ifixklu lil kap u jaqtawlu saqajh. Julian Saliba saħansitra qajjar lil Jason Azzoppardi u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil bħala l-arkitetti tad-dittatorjat f'pajjiżna. Bitweġiba għal dan Jason Azzoppardi ma qatx lura u kompla jitajjar billi anke saħaq li huwa qatt ma talab għar-riżenja ta' Simon Busuttil. Dan b'referenza għal meta ġew ippubblikati l-konklużjonijiet ċari tal-inkjesta E-Grant fejn sar magħruf li din kienet mhux biss gidba iżda storja frame-up fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-familja tiegħu. Dakinhar Delija kien talab lil Busuttil biex iwarrab iżda mbagħad ċeda għal pressjoni billi żammu fil-grupp parlamentari u saħansitra beda jagħmel tiegħu din il-gidba ċ-ċertifikata biex jipprova jinoġob mal-fazzjoni ta' Busuttil. Fuq il-medja soċjali l-affari komplet tbaqbaq sew fejn Julian Saliba li der sewx qed jikteb fisser l-intriċċi li għaddejjin fil-Partit Nazzjonalista bħal dawk li jseħħu f'Partit Komunista. Huwa ddeskriva wkoll il-klikka ta' Simon Busuttil ewlieni fosthom Jason Azzoppardi bħala srieb u li jekk dawn xi darba jerġgħu jieħdu r-riedni tal-partit huwa jagħmel minn kollox biex dawn jisparixxu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.